Il-President tal-Parlament Ewropew u Europarlamentari Nazzjonalista Roberta Metsola indikat li se tibqa' tokkupa l-kariga ta' President tal-Parlament Ewropew. Għal-mistoqsijiet tal-ġurnal awtorevoli internazzjonali Politico dwar il-possibilità li tieħu tmexxija tal-Partit Nazzjonalista, Dr. Metsola wieġbet li għandha responsabilità fi Brussell. Hija qalet dan l-għada li Bernard Grek ħabbar li kienet jirreżenja minn kap tal-Partit Nazzjonalista. Mistoqsi minn TVM News dwar din id-dikjerazzjoni kelli mal-uffiċċju ta' Dr. Metsola ma weġibx. Dwar din il-materja kummenta wkoll il-President tal-Parlament Popolari Ewropew Manfred Weber. Għalli jifhem is-sejħa biex Dr. Metsola tassumi din il-kariga u żied li din hija deċiżjoni personali li trid tieħu flimkien mal-Partit Nazzjonalista. Metsola nħattret President tal-Parlament Ewropew f'Jannar tal-2022 u t-terminu tagħha mistenni jintemm f'nofs Jannar tal-2027. Aktar qabel f'kitba fuq il-mezzi soċjali, id-Deputat Nazzjonalista Ryan Kallus iddikjara li jinsab lest iċedi s-siġġu parlamentari tiegħu f'każ li l-kap Nazzjonalista l-ġdid ma jkunx parti mill-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Ikkummenta wkoll l-eks Deputat Nazzjonalista Franco De Bono. F'kitba fuq Facebook, Dr. De Bono qal li l-iktar domanda urġenti u li għandha bżonn risposta mill-aktar fis hija jekk Metsola u se toffri lil nnifisha għat-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Għalli qabel ikun hemm tweġiba għal din id-domanda ħadd mu se jieħu ebda deċiżjoni u aktar ma ddum l-inċertezza inqas tagħmel ġid lill-Partit Nazzjonalista. Min-naħa tiegħu id-Deputat Nazzjonalista Mark Anthony Sammut qal li qiegħed jeskludi li jtellaq għall-kariga ta' kap għax qal li jemmen li hemm persuna li tgawdi kunsens wiesa'. Ir-riżenja ta' Dr. Grek minn kap tal-Partit Nazzjonalista tħabbret b'sorpriża l-bieraħ f'indirizz li għamel l-nazzjon. Dr. Grek qal li se tkun qed tissejjaħ laqgħa tal-Kumitat Eżekuttiv biex jibda l-proċess għal ħatra ta' kap ġdid nazzjonalista. Fil-fatt, il-membri tal-Kumitat Eżekuttiv dew jiltaqgħu l-erba' filgħaxija bit-tir li jiddiskutu din ir-riżenja u l-ħatra ta' mexxej ġdid.